Ruġ għandu 10 snin u għadu ma ddeċidix jekk jixtieq isir futboler jew inkella kantant la jikber li hu żgur u li għandu ħafna talenti. Wow! Oh. Jordan għandu Down syndrome, kondizzjoni ġenetika. Iżda kif spjega tajjeb missieru Silvio l-iskola imur tajjeb. Vera jieħu pjaċir l-iskola. Għandu sħabu u ħobbuh trement. Għandu fil-fatt il-best friend tiegħu. Tell them, Jordan, who's the name of your best friend at school? His name is Samuel. Samuel jieħu ħsibu ħafna. Kull kisba ta' Jordan tnissed bis-sima ta' ferħ fuq fom dawk kollha madwaru. Ekk, il-ġurnata wara l-oħra dejjem kull daqsxejn improvement li jagħmel. Aħna lina hija isna tlajna sulari ieħor il fuq u l-skyscraper tagħna ma jaqaf qatt. Il-ġenituri ta' Jordan jixtiequ li jkun jaraf jaffaċċja l-isfidi li ġġib magħha l-ħajja. Aħna li rriduh ikun kapaċi jiffaċċja l-ħajja, eventually li jsib xogħol, sib xogħol li jrendi. L-abilitajiet li jkollhom bħal Jordan toħroġhom kollha totalment. Jekk għandi 23 cents grazz, għandi biżejjed flus jien. Idħas. Okay, m'għandix. Graziella Bonnici għadha kemm għalqet 21 sena, għalkemm hi wkoll għandha l-istess kundizzjoni, il-bżonnijiet tagħha huma differenti. Tkellimna ma' Elaine Sultana li b'tant tajn lil Graziella fil-Fondazzjoni Inspire. L-età li waslet grazz huwa li immexxuha iktar il-qudiem għax illum jew għada tkun qed tgħix ħajja indipendenti. Grazzi għal ħiliet tal-ħajja li qed titgħallem, Graziella tista' tipparteċipa f'attivitajiet soċjali u tattendi laqgħat ma' nies tampara. Meta tkun iċ-ċentru mal-adulti, tħossok kuntenta hemm x'tixtieq tgħid fuq dil ħaġa. Are you happy? Graziella tmur weekend breaks li fihom titgħallem tkun aktar indipendenti. The breakfast? Tagħmel breakfast waħid, ġifieri inti meta tkun weekend break isek liktar li tuħu pjaċir għax tkun qed tagħmel kollox għalik inti. Nibgħu nagħmlu wejjex, ikwi. Wejjeġ, titwi. Issa jru xi ħaġa l-nofsinhar. Mela. U lilek din ġifieri tagħmlek kuntenta dil ħaġa li tħossok kapaċi li meta tkun mal-ħbib tista' tagħmilhom waħdek dawn l-affarijiet. Brava, prosit.